Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija talab biex il-ġimgħa 31 ta' Lulju jitlaqqa l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista sabiex jitlob għal vot tal-Kunsilliera ħalli 3 ġimgħat oħra titlaqqa Konvenzjoni Ġenerali u jittieħed vot ta' fiduċja fil-kap mit-tesserati. Dan ħabritu stqarrija tal-Partit Nazzjonalista waqt laqgħa oħra taħraq tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li ntalbet minn Adrian Delija stess. Fl-ittra tiegħu lill-President tal-Kunsill Ġenerali, Delija kwota l-istatut tal-partit fejn li meta jitlob għal Kunsill Ġenerali l-Kap, l-aġenda tiegħu tiġi magħmula mill-Kap. Fil-fatt fl-ittra tiegħu Delija qal li fil-Kunsill Ġenerali se jkun hemm biss l-indirizz tiegħu u l-vot tal-Kunsilliera biex titlaqqa l-Konvenzjoni Ġenerali 3 ġimgħat wara. Intant fl-aħħar żviluppi jaħarqu fil-laqgħa tal-Eżekuttiv qed jingħad li l-proposta ta' Delija qed issib l-oppożizzjoni ta' bosta li qed tifakru li t-tesserati jistgħu jivvotaw f'elezzjoni għall-Kap u mhux f'vot ta' fiduċja. Min din l-aħħar informazzjoni nifmu l-fazzjoni ta' Simon Busuttil li tista' tinstab wara Teris Komodini Kakija u sfiduċjat għal 3 darbiet lil Delija tkexkxu bl-aħħar manuvra ta' Delija u ma jridux akkosta kollox li Delija jmur quddiem it-tesserati b'vot ta' fiduċja iżda jridu li t-tesserati jipparteċipaw biss f'elezzjoni għall-Kap b'Delija jew mingħajru fit-tellieqa. Fil-fatt id-deputat Michael Asha, ex-deputat nazzjonalista, ressaq mozzjoni biex il-Kunsill Ġenerali jisfiduċja lil Delija u minflok issir elezzjoni għal kap nazzjonalista ġdid. Il-ġimgħa l-oħra fl-Eżekuttiv Asha ressaq vot ta' sfiduċja f'Delija li ma vot għadda u bekk il-kap ġie sfiduċjat għat-tielet darba f'ġimgħa. One News għandu fidejh ukoll il-mozzjoni ta' sfiduċja li dawk kontra Delija jridu jresqu fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Dawk kontra Delija qed jisħqu l-vot ta' fiduċja fost it-tesserati ma jeżistix fl-istatut u qed jitolbu lill-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista jirrisolvi li jlaqqa l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista f'sessjoni plenarja u ssir votazzjoni għal mozzjoni tagħhom li tisfiduċja lil Kap Adrian Delija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.